Għal-ħabta ta' nofsinhar madwar it-toroq tal-Kalkara beda jidwi l-ħoss melankoliku taċ-ċuqlajta. Din hija l-ewwel darba li nstema' dan l-instrument f'dan ir-raħal hekk kif l-għaqda mużikali ta' San Giuseppe investa f'ċuqlajta sabiex jingħaqad f'din it-tradizzjoni Maltija. Iltqajna ma' Johnny Tincini, id-direttur tal-għaqda mużikali ta' San Giuseppe, li spjegalna is-simboliżmu wara ċ-ċuqlajta. Iċ-ċuqlajta oriġinarjament il-ħoss tagħha, ħoss ta' tismir, ħoss ta' storbju, hija normalment assoċjata ma' dak il-passaġġ fl-Evanġelju ta' San Mattew fejn jgħid li mal-mewt ta' Kristu l-art teżżet il-portiera tas-santwarju ċartet min-nofs, allura kien hemm dak l-element ta' storbju. Il-ħoss ta' ċuqlajta jissostitwixxi l-ħsejjes tal-qniepen u tindaq biss fiem partikolari tal-ġimgħa mqazza. Minkejja l-fatt li ħafna drabi ċuqlajta ssiba fil-kampnari tal-Knejjes, il-Kalkara issa qed tingħaqad ma' diversi bliet u rħula tal-madwar fl-anja taċ-ċuqlajta. Knejjes f'ħames ix-xirka wara d-daq tal-Glorja il-qniepen jieqfu u tidħol iċ-ċuqlajta. ċuqlajta tieħu posta f'ħames ix-xirka fil-ġimgħa l-kbira u sibt lejsa qabel tibda l-qudiesa tal-fġieli tal-Għid il-Kbir. Din hija l-ewwel darba li qed tiżżanżan din iċ-ċuqlajta, iżda żgur mhux l-aħħar darba, hekk kif l-għaqda mużikali ta' San Giuseppe qed tipprepara u taħdem fuq avvenimenti li joħolqu atmosfera ta' tradizzjoni fil-Kalkara. Naf moħħna li nagħmlu purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira tat-tfal hawnhekk fil-fatt għandna statwa ordnata ta' Ġesu Redentur. Kif ukoll hemm ċertu inizjattivi oħra. Importanti li b'dak li nagħmlu naqdu n-nies u anke nattaraw nies kemm minn barra r-raħal, kemm minn barra l-Kalkara u kemm anke turisti sabiex jiġu hawnhekk u jsegwu dawn il-manifestazzjonijiet f'din il-ġimgħa partikolari, il-ġimgħa mqassa. Fil-fatt il-ħidma ta' din is-soċjetà issa tilħaq il-qofol tagħha fl-Għid il-Kbir bil-ħruġ tal-istatwa tal-Irxoxt.